ejja namlu il-proċessi, ejja namlu id-dialogi, ejja namlu il-riformi, ejja nibqaw partit wieħed, ejja nibqaw il-partit tan-nies, ejja nibqaw il-partit nazzjonalista li niftakru li ħanġeddu u l-sena d-dieħla niċċelebrawh flimkien il-koll. Għal dan fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija fil-laqgħa tal-Kunsill Ġenerali Straordinarju s-Sibt filgħodu, laqgħa li sejjaħ hu stess meta invoka l-artiklu 30 tal-Istatut tal-Partit. Adrien Delija qal li hu ilu snin jagħti l-enerġija tiegħu lill-partit li tant iħobb u jgħid li se jkompli jagħmel dan anke wara l-vot. Jien twilit fil-Partit Nazzjonalista, kbirt fil-Partit Nazzjonalista, ħdimt għal-Partit Nazzjonalista, qed immexxi il-Partit Nazzjonalista u ħannibqa' nagħti kull enerġija illi Alla jipprovdili lill-Partit Nazzjonalista sa tmiem ta' ħajti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li minkejja li ħafna ħasbu li dan kien żmien diffiċli għalih u stqar li dan kien l-isbaħ żmien fil-ħajja politika tiegħu għax waslu biex jiskopri t-teżori li fih il-Partit Nazzjonalista, il-kunsillira li hu ddeskrivihom bħala r-ruħ tal-partit. Adrien Delija fakkar li l-Partit Nazzjonalista s-sena d-dieħla jiċċelebra l-140 sena tiegħu u hawn min ma jridx jara din iċ-ċelebrazzjoni. Imma l-Partit Nazzjonalista m'għandux biss qalb imma għandu ruħ. U dik hija l-missjoni tagħna llum. Din hija ġurnata fejn mhux ħammorru biex ngħidu iwa favur Delija jew le kontra Delija. Din hija ġurnata fejn irridu ngħidu iva għall Partit Nazzjonalista, iva għall politika illi trid iġġib it-tama. Iva ħalli nneħħu darba u għal dejjem il-firda. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li issa l-partit irid iħares il-qudiem. Irridu nħarsu l-qudiem. U jiena nħares il-qudiem mhux biża' imma b'kuraġġ. Inħares il-qudiem mhux li dik kienet xi ħaġa ħatweġġa' il-Partit Nazzjonalista. Anzi hija opportunità illi ħaġġedded il-Partit Nazzjonalista. Qabel għamel id-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija saru wkoll id-diskorsi ta' Justin Schembri u Ivan Bartolo kif ukoll indirizza l-Kunsill iċ-Chairman tal-Kummissjoni Elettorali Francis Zammid Dimek.